Raġel li qassam l-ikel u security guard inżammu arrestati wara li ċaħdu li serqu basket ta' mara ta' 72 sena li fih kien hemm karti tal-kreditu u hearing aids li jiswew mal-10,000 euro. Iż-żewġ tirġiel ta' nazzjonalità Indjana deru quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek l-erba' filgħodu. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispetturi Lajdin Żammit u Stephen Gulija qalet li l-każ seħħ fit-2 ta' Jannar bejn nofs il-lejl u s-sija ta' filgħodu f'San Pawl il-Baħar. Wieħed mill-irġiel ġie akkużat b'mod separat li kisser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest b'rabta ma' każ separat u li jinvolvi traffikar ta' 9 kilogrammi kannabis. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-karti tal-kreditu li nsterqu lil mara intużaw f'ħanut f'San Ġiljan. L-investigaturi analizzaw il-filmati tas-sigurtà tal-istess ħanut fejn deru l-akkużati jużaw il-karti tal-kreditu biex jixtru. F'dan l-istadju ma saritx talba għal ħelsien mill-arrest. L-avukati Mario Mifsud u Daniel Attard irrappreżentaw liż-żewġ imputati. Dilettant tal-kaċċa ngħata sentenza sospiża u multa ta' 3,000 euro minħabba diskors ta' mibeda wara li kiteb fuq il-Facebook li attivist tal-BirdLife Malta li ħadu azzjoni legali biex iwaqfu l-kaċċa fir-rebbija għandhom jiġu msawta. Stephen Mikallef teressa l-qorti quddiem il-Maġistrat Ian Farrugia wara kummenti li jagħmel taħt kitba li kien tella fuq il-Facebook il-Ministru Għal-Għawdex Clint Camilleri f'April li għadda. Fil-11 ta' April il-BirdLife Malta talbet lill-qrati biex iwaqfu l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija li kellu jibda fi 17 ta' April. Jumejn wara l-Ministru Camilleri li l-kaċċa taqa' fid-dekasteru tiegħu kiteb fuq il-Facebook li l-Gvern kien talab lill-qorti biex titratta l-kwistjoni b'urġenza. Kien taħt dik il-kitba li Mikallef għamel il-kumment li l-qorti għateta li kostitwixxi diskors ta' mibeda.